Il-ħadd ċentru tas-saħħa Ċensu Mowran kien miftuħ għal pubbliku fejn ingħataw diversi servizzi u attivitajiet matul il-ġurnata. Il-viżitaturi kellhom l-opportunità li jiċċekkjaw il-vista u snierhom kif ukoll li jagħtu d-demm. U wara jmorru jnaqru xi ħaġa bnina u sustanzjuża mingħand il-Health Promotion and Disease Prevention b'kollaborazzjoni mal-Malta Food Agency li ippromovew ikel tajjeb għas-saħħa. Dominic Mintov, Direttur Ġenerali fuq il-Kura Sekondarja, qal li minn Lulju sal-aħħar ta' Diċembru tas-sena l-oħra lat ta' pazjenti laħaq is-70,000 jew inkella 14,000 pazjent kull xahar. Se niftħu kliniċi bħal mija il-klinika tal-dentali kif ukoll tal-iġene orali. Se tiftaħ l-ispiżerija, kważi wasanna biex nottienu liċenzja tal-ispiżerija. Fil-futur se tiġi trasferita ward minn Mater Dei li tisejjaħ l-MITU, Medical Investigations, qed nitkellmu fi żmien nofs is-sena. Ukoll se nagħmlu l-endoskopiji wkoll. Fost l-aktar servizz li kien infittex matul il-ġurnata kien tas-saħħa mentali kif spjegat Chief Occupational Therapist Marija Daniela Farrugia. Fil-bidu għandna anka board fejn dak li jkun ħajkteb messaġġ ta' inkoraġġament u dik hemmhekk fejn qed nitkellmu fuq il-give. Imbagħad għandna wkoll l-Stay Active fejn għandna wkoll il-fiżjoterapisti qegħdin jagħmlu attivitajiet fiżiċi. Għandna wkoll Keep Learning fejn anka għandna social workers u l-speech therapist illi qegħdin jagħtu għarfien dwar is-saħħa mentali. Għandna Take Notice fejn qegħdin inħeġġu il-parteċipanti jiffukaw fuq il-preżent ħafna drabi noqogħdu naħsbu fuq x'ġej il-futur jew inkella l-passat u nitilfu il-focus fuq il-preżent. U mbagħad għandna Connect fejn għandna chat lounge, għandna il-psychologist, il-psikologi illi jaħdmu anka ma' National Mental Health Services illi qegħdin joffru momenti fejn anka jispjegaw fuq is-saħħa mentali u dak li jkun forsi anka jixtieq jiftaħ qalbu hemmhekk il-psikologi u għandna wkoll trainee psychiatrists ukoll. Intqal li jittiru huwa li sal-aħħar tas-sena jitilgħu għal 100 servizzi offruti minn dan iċ-ċentru tas-saħħa fin-nofsinhar ta' Malta.